L-imwiet f'pajjiżna kawżata l-pandemija sfortunatament komplew jiżdiedu wara illi il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li fl-aħħar 24 siegħa tilef ħajtu raġel ta' 76 sena waqt li kien rikoverat fl-isptar Mater Dei. Dan ifisser li feluq is-sena minn meta fil-Gżejjer Maltin tħabbret l-ewwel fatalità tal-pandemija mara Awċija ta' 92 sena waqt li kienet rikoverata fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huma 400 persuna il-vittmi tal-COVID-19 fil-pajjiż, medja ta' aktar minn mewta kuljum. Wattini jum konsekuttiv, il-każi attivi reġgħu bdew jiżdiedu wara li bejn l-Erba' u l-Ħamis ġew irreġistrati 55 każ ġdid fil-waqt li fiequ 45 persuna. Bit-total tal-każi rreġistrati minn meta beda jinfirex il-virus fil-Gżejjer Maltin jammontaw għal 29,463. Għal-qasant, il-każi attivi issa telgħu għal 554. Sal-erba, it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża tal-vaċċin ammontaw għal 63,114. Intant, tul l-intervista li saritlu fuq ix-xantir tal-Istat l-erba' filgħaxija, il-Prim Ministru Roberta Bela ħarbat għal kollox iċ-ċifri marbuta mal-proċess ta' tilqim illi għaddej bħalissa madwar id-dinja. L-ewwel madwar id-dinja ras għal ras l-iktar pajjiż li qegħdin inlaqmu. Dan kollu ġara għaliex? Għax konna l-Iżrael qabżuna ma le. Ara l-istatistika. Ara l-istatistika ra jekk aħna xed l-ewwel. Aħna l-ewwel fid-dinja, aħna l-ewwel fid-dinja ara l-istatistika. Interpreta l-istatistika u ara kif pajjiżna llum jiena rajt il-grafs. Pajjiżna qiegħed l-ewwel fid-dinja fir-rata ta' vaċċinazzjoni. Għal-stant Net News ħares propju lejn il-grafs biċ-ċifri jmeru kompletament id-dikjarazzjoni ta' Bela. Iżrael jinsab fuq net fil-proċess ta' vaċċinazzjoni u ir-Renju Unit huwa l-ewwel fil-kontinent Ewropew. Intant, propju dwar il-vaċċinazzjoni, numru ta' persuni komplow jikkuntattjaw lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet fejn spjegaw li qed isibu diversi problemi brabta ma' tqassim tat-tilqima puħud jgħidulhom imorru jieħdu l-vaċċin ġurnata oħra wara illi jkunu marru għall-appuntament.